Għat-tieni sena konsekuttiva f'pajjiżna iż-żwiġijiet ċivili kienu iktar numerużi minn dawk reliġjużi. Dettalji maħruġa fil-Parlament juru kif fl-2017 iż-żwiġijiet bil-Knisja niżlu għal 1208 filwaqt li dawk ċivili telgħu għal 1394. Dan jippreżenta stampa ferm differenti mill-2010 meta prattikament il-koppji li jażlu li jiżżewġu biċ-ċivil kienu biss in-nofs. Fl-istess perjodu, f'dawn is-7 snin, iż-żwiġijiet bil-Knisja naqsu bi kważi 250. Il-fatturi għal dan it-tibdil huma bosta fosthom soċjetà aktar sekolari, l-introduzzjoni tad-divorzju u għaldaqstant tat-tieni żwieġ biċ-ċivil, flimkien ma' żwieġ ċivili għal persuni tal-istess sess kif ukoll iż-żwiġijiet ta' koppji barranin fil-Gżejjer Maltin. Dwar dan il-fenomenu, Dun George dalli jistqar li mhux maħsud b'dawn iċ-ċifri anke għaliex it-tnaqqis naħa u żieda fin-naħa l-oħra ma jkorrispondux. L-ewwel nett innota d-differenza bejn iż-żwieġ fil-Knisja u bil-Knisja. Bidla li jemmen li waslet minħabba li naqsu l-pressjonijiet kulturali u tradizzjonali. Hemm differenza kbira bejn wieħed jiżżewweġ fil-Knisja u jiżżewweġ bil-Knisja. Jien naħseb li żwiġijiet insara dawk li jiżżewġu għax kommitet għax huma nsara qed jiżdiedu. Iż-żwiġijiet reliġjużi dak li inti tmur il-Knisja għax ikunu ħadu kemm imħabba tradizzjoni daw in-nies li jiżżewġu biex jagħmlu tieġ u mhux jagħmlu tieġ għax jiżżewġu. Daw importanti ħafna li naħseb qegħdin joqsu. Huwa jsemmi wkoll kif għadd ta' koppji li jiżżewġu biċ-ċivil imorru għand saċerdot biex ibirkilhom iż-żwieġ. Kieku jkollok tot il dawk in-nies jiena qed nitkellem mill-esperjenza li jiżżewġu ċivilment u mbagħad wara jiġu għand il-qassis ħalli jbierek iż-żwieġ tagħhom mhux b'mod formali imma b'mod spiritwali għax iridu jistidnuh il-Ġesu anke f'din relazzjoni tagħhom. Ngħidlek li l-istatistika ta' żwiġijiet insara tarġa' jkunu iktar minn dawk ta' 7 snin ilu. Jemmen li xorta waħda il-Knisja għandha tħares lejha nnifisha u tenna li l-Papa Franġisku nnifsu jinsisti li l-Knisja trid tibdel il-viżjoni. U l-Knisja għandha bżonn tirrifletti li hija m'għandix missjoni tagħha, l-missjoni tagħha hija l-missjoni ta' Ġesu li tkompliha. Li tħobb il-kulħadd, li taqqat il-kulħadd. Żied jgħid li jemmen li l-Knisja trid tassigura wkoll li l-preparamenti għal koppji żgħażagħ ikun tajjeb għaliex f'bosta aspetti iħoss li hemm nuqqasijiet. Fuq kollox, però kellu appell għal dawk kollha miż-żewġin u dawk li se jaqbdu dik it-triq. Taqtawx qalbkom, tibżgħu minn xejn, tħallux id-diffikultà u l-biża' jikkondizzjonawlkom l-imħabba tagħkom għax l-imħabba tissupera kollox.